F'Ġunju li għadda kienu kważi 6700 il-persuni blaxol f'pajjiżna. Żdieda ta' kważi 485 fuq sena ilu. Il-qgħad fost l-irġiel żdied b'7% waqt li l-qgħad fost in-nisa żdied b'12%. F'Għawdex iktar minn ters tal-persuni kollha bla xogħol huma żgħażagħ. F'Malta mbagħad iktar minn 40% ta' dawk bla xogħol għandhom iktar minn 45 sena. 35% ta' dawk bla xogħol ilhom iktar minn sena jfittxu impjiegi.